Il-ħajja tal-limna kif is-sabiħ irridu nżuh u diffiċli naħdmu biex nilbuh. L-inkunu hemm għal xulxin, għax illum int u għada jien. Mhux dak huwa l-vjaġġ tagħna. Tistinkam jak innifsek u ma dawk viċin tiegħek. Biex tajjeb kemm huwa tajjeb il-preżent, taspira l-għada ħjar. Din l-esperjenza ngħixuha kuljum. L-Awċin u l-Maltin kollha. Flimkien. F'nofs kriżijiet li rredu lid-dinja, pajjiżna ma qata qalbu qatt. Tħossu kburi, emozzjonat. Tiftakar kemm fl-aktar mumenti ta' sfida, eluf għexu l-għajta Malta flimkien. Intom, fi għaraftu kemm l-istabbilità ta' pajjiż tagħmel differenza fl-għajxin tagħkom. Ħassitu tmexxija li għalkemm mhux perfetta, tagħt kull ma setet. Issa huwa l-mument li nibqgħu mexxin il-qudiem. Irdu nieħdu deċiżjonijiet importanti. Għax din mhijiex għażla ta' partiti. Hija għażla dwar x'Malta rridu għal uliedna. Qiegħed nitolbok tislifni l-fiduċja tiegħek għall-ewwel mandat tiegħi. Irdu naħdmu flimkien biex kulħadd jilħaq l-aspirazzjonijiet tiegħu. Politika mhijiex ġlieda għall-poter. Għalkemm xi wħud jippruvaw ipinġuha hekk. Il-politika hija għażla ta' kompetenza dwar min se jmexxi l-ekonomija u s-soċjali, is-saħħa u l-edukazzjoni, l-ambjent u l-ugwaljanza. Tas-26 ta' Marzu hija l-għażla biex it-tfal kollha jkollhom l-istess opportunità li jimxu l quddiem. Hija l-għażla biex inħeġġu liż-żagħżagħ tagħna jistudjaw aktar u ngħinuhom isiru sitien ta' darhom. Se naħdem biex il-ħaddiema jkollhom is-sodisfazzjon tal-karriera, pagi aħjar u ħin mal-familja f'ambjent isbaħ. Irrid ukoll ngħin lill-pensjonanti jkollhom l-aqwa għajxien. Nistedinkom biex fid-deċiżjoni tagħkom favur Malta flimkien tkunu miegħi biex nagħmlu pajjiż isbaħ ta' opportunitajiet indaqs u bi kwalità ta' ħajja aħjar. Għandi fiduċja fl-għażla tagħkom. L-għażla bejn il-passat u l-futur. Aħna il-futur. Għax il-futur sabiħ, il-futur fidejk.